Mela, f'dan il-video nkunu qed naraw kif issir l-installazzjoni kemm ta' surge protection kif ukoll ta' l-over u l-under voltage protection module. F'dan il-każ nkunu qed naraw over u under voltage module li għandha l-contactor ġo fiha. Ovvjament min ikun irid xi ħaġa naqra iktar professjonali tista' ssir bis-sensor u bil-contactor separat. Ovvjament il-vantaġġ tas-sistema li għandha l-contactor ġo fiha hija li hija ħafna iktar kompatta u iktar hemm ċans li wieħed ikun jista' jagħmel retrofitting ġo installazzjonijiet eżistenti. Ħaġa li hija importanti ħafna hija li meta qed ninstallaw l-over voltage u surge protection ħafna mid-drabi ħankunu qed naħdmu qabel l-RCD, qabel is-salvavita. Mela għalhekk dejjem kull xogħol fuq electrical installations għandu jsir minn xi ħadd kompetenti kif ukoll awtorizzat bil-liċenzja tad-dawl, però iktar u iktar f'dal-każ peress li nkunu qed naħdmu qabel is-salvavita. U f'każ li jkun hemm kuntatt mas-supply m'hemm l-ebda protection f'dan il-każ partikolari. Mela bħala installazzjoni normali jekk wieħed jimxi mal-electrical installation regulations jgħidilna li jrid ikollna main switch fil-każ ta' sistema single phase ħajkun 40 amp type C. Issa ħafna mid-drabi ħajkonna MCB ta' dan it-type C li jservi kemm bħala overload u short circuit protection u jintuża wkoll bħala main switch peress li jista' jixel u jintefa' l-kumplament tas-sistema. Għandna wkoll is-surge protector, f'dan il-każ qed naraw li għandna surge protector type 2 tad-ditta Sitel u mbagħad l-aħħar device li għandna huwa l-over u l-under voltage unit għaw ħafna tipi, ħafna ditti differenti, f'dal-każ qed nużaw il-brand tal-Urelec. Mela, bħala supply ħanieħdu supply minn fuq l-smart meter, bħala supply it-tails tal-meter l-inqas li jistgħu jkunu huwa ta' 6 mm². Normalment insibuhom jew ta' 6 jew ta' 10. Però ta' 6 huma biżżejjed jekk qed nassumu li għandna PVC insulated cable single core 70 degrees li mhuwiex armored u li huwa mgħoddi b'reference method B. Reference method B huwa komuni ħafna u jinkludi meta għandna il-cable għaddej minn fuq il-conduit. Il-ħruġ tal-MCB wkoll ħajkun bis-6 mm u l-ewwel ħammorru fuq is-surge protector u mbagħad ħammorru fuq l-over voltage device. Ovvjament l-ordni ta' daw it-tnejn teknikament ma tagħmilx differenza għax daw qegħdin dak li nsejħulhom in parallel. Però loġikament personalment jiena naħseb li aħjar wieħed ikollu s-surge protector u mbagħad ikollu l-OVR u minn ħruġ tal-OVR ikompli għal fuq il-kumplament tal-MCBs. Importanti li id-dħul fuq is-surge protector ukoll jkun fuq bis-6 mm² u l-ert il-connection tal-ert tkun bis-6 mm ukoll. Huwa rakkomandat li t-tul tal-cable mill-earthing point fuq id-device għal fuq il-main earthing terminal ikun qasir kemm jista' jkun b'massimu ta' 500 mm. Mela idealment ikollna 500 mm jew inqas. Bħala wiring minn fuq is-surge protector immorru għal fuq l-OVR, ovvjament peress li l-load kollu ħajkun għaddej mill-OVR ngħaddu bis-6 mm²
ovvjament mill-ħruġ bis-6 jew ikbar ħammorru għal fuq l-RCD ta' 40 amp jew 30 milliamp fil-każ ta' single phase. Xi ħaġa li importanti ħafna hija li anke meta nitlu fis-surge protector u fl-OVR nibqgħu għaddejjin ta' 6. Okay? Ir-raġuni għal din hija li il-protection, il-current protection li għandna huwa provdut minn dan is-circuit breaker tal-40 amps. Allura jekk inċekknu l-cable, jekk nagħmlu cable tal-4 pereżempju, mhix ħajkun jiflaħ il-40 amp rating u jista' jkun hemm każ ta' overheating u potenzjalment ta' ħruq. Meta jkun hemm installazzjonijiet f'appartamenti, il-surge protection u l-OVR jistgħu jitwaħħlu wara l-main switch li jkun fil-komun, ovvjament imbagħad flok ikonna RCD tal-40 amp 30 milliamp il-liġi tippermetti li jekk fuq dik l-RCD m'għandniex final circuits li hawnhekk ikonna RCD tal-100 milliamps. Ovvjament imbagħad kif tidħol fl-installazzjoni tal-proprjetà ikun hemm l-RCD tat-30 milliamps. Dan il-video għamilni biex nipprovdu informazzjoni ta' daw id-devices, hemm videos oħrajn li jispjegaw iktar fid-dettall ix-xogħol tas-surge protector u tal-OVR. Nistednukom titlu fuq il-YouTube page tagħna, tagħmlu subscribe u segwu dawn il-videos ukoll. Jekk ikolkom xi mistoqsijiet nistednukom li issaqsuna fuq il-Facebook page tagħna KSC Engineering Malta. Bħala installations qegħdin noffru l-installations ukoll prezzijiet tal-OVR tal-Eurelec u surge protector tas-Sitel jibdew minn €125 installed bil-VAT. Min huwa installer liċenzjat jista' wkoll jixtri dawn id-devices u jinstallhom. Jekk tridu tikkontattjawna qegħdin fuq Facebook KSC Engineering Malta, għandna wkoll il-WhatsApp u għandna wkoll il-website, nistednukom taddulna il-feedback u l-kummenti tagħkom. Grazzi.